tsir l-inkjassja maġisterjali u bla dubju ta' xejn maħniex f'qadar li aħnissom nikkummentaw. Irridu nħallu l-proċess kif għandu jkun, jħalli jimxi bi-proċedura li għandha tkun u rridu nkunu etiċi fl-affarijiet. Ma nistgħux ninżlu naqbdu naslu għal konklużjonijiet. Jew inħallu l-proċeduri tal-inkjesta maġisterjali tuħu l-korsa tagħha kif jixraħ ħalli nkunu etiċi f'kull ħin. Tħoss element ta' responsabilità? Responsabilità lejn il-poplu tagħna f'kwalinkwa xi ħaġa li toltu ħażin inħoss jiena. Xi hija l-President tal-pajjiż. Inti kellek laqgħa anke mal-volunteer għax kien l-eżlu tagħha. Jiena mort fuq il-post fil-pront li qalulna bl-inċident. Mort hemmhekk dak il-ħin waqt li fil-fatt kienet għadha għaddejja fil-bidunet ħanejdu hekk. Ovvjament ma tantx stajt nagħmel ikun jistgħu jaħdmu n-nies mediċi u paramediċi. Dak ma kienx il-mument fejn nista' nagħti għajnuna persen. Imbagħad mort Mater Day biex nibdew nilqgħu il-pazjenti u nduru wkoll mal-familjari, rġajna fuq il-post u morna naturalment nagħtu il-kuraġġ lin-nies li fl-aħħar mill-aħħar xorta rridu jkomplu iżarmaw l-affarijiet għaliex ovvjament dik hija parti mir-runway u titt iżarma f'ċertu ħin u l-affarijiet irridu jkunu f'postom. U kien jixraq li nerġgħu imorru u nagħtu dal-appoġġ lil dawk in-nies li bqgħu jaħdmu hemmhekk. Eċellenza, sal tqajt ma' xi qrabat ta' l-persuni li ġew medruba fl-isptar Mater Dei. X'kienet is-sitwazzjoni hemm? Hija traumatizzanti u jiġifieri kulħadd qiegħed ilu nnifsu fil-żarbun tagħhom dawn in-nies li inti tkun qiegħed id-dar u f'daqgħa waħda xi ħadd iġempillek u jgħidlek isma' għandi t-tifel, għandek it-tifel qiegħed fl-isptar, hija xokk qed nagħti eżempju. Kif kien xokk għalina qegħdin hawnhekk qed nippreparaw qed nippakkjaw biex naħsbu għall-ajruport u f'daqgħa waħda qed jgħidulna bl-inċident, taħseb wara meta il-persuna tkun parti mill-familja tiegħek. Hemm isib li tgħinu lil dawn il-qraba sab mod dirett mhux biss dawk li ħabbart, imma jekk hemm xi għajnuna, xi terapija jew xi trattament li jiġu nagħtaw barra minn Malta, kemm iħsib ukoll? Kif dejjem nagħtu l-għajnuna bħala multa community ċesfan nibqgħu nagħtu l-għajnuna. U qasab wara f'inċident bħal dan. President, x'kienu l-ewwel sibiet tiegħek dak il-ħin kif irġbejt telefonata? Laqas rid nemmen Mirjam, jiġifieri kif kelli ngħid jien dak il-ħin laqas tibda kważi tifhem x'qed jiġri. U allura l-aktar ħaġa ovvja li jiena f'kull ċirkostanza nagħmel meta ngħala xi ħaġa. Li mmur on the spot. Mmur on the spot biex jekk kien nista' nkun tajnuna nkun u fl-istess waqt ukoll tassimilax eżattament x'qed jinħala. Il-attività ġifiri, id-dieqa, mhix ħa nisti ngħid, jien xtaqt nibki, s'issa li ma bkejx, ma ħejġu l-mument fejn ħa nibki. Għaliex kull wieħed u waħda li weġġgħu dawn huma parti mill-familja tiegħi, mill-familja Maltija. Ta' dieqa għall-poplu Malti u hawnx ikollu, speċjalment għalina li tant konna qed inħarsu lejn din l-attività li saret kienet għal xahar darba li dejjem kienet attività li ġabret lejes. Għall-istrina, qalbna masura, m'hemmx mod ta' kif nistgħu niddiskrivu d-dieqa li għandna fuqna għal din it-traċedja. Ma informati mill-isptar li id-daħlu ma' dwar 18-il il-midrub, tlieta ġew intbagħtu d-dar, jidher li hemm 5 flajti u tlieta li se għandhom bżonn intervent. Sa dan it-tant. Bla dubju ta' xejn bħalma dejjem multa community chest fund kienet ta' support minn dejjem għan-nies u għall-familji. Bl-istess mod nixtieq li nkunu ta' support għall-midruba f'dak li għandhom bżonn, imma għall-familjari wkoll tagħhom, imma wkoll għal dawk li kienu preżenti waqt l-inċident u li għalkemm ma weġġawx imma jekk probabbilment ikollhom bżonn ta' support psikosoċjali. U allura se nkun qed inħabbar żewġ linji ta' telefon biex dawk li kienu preżenti għall-inċident u jħossu li għandhom bżonn dil-għajnuna il-Malta Community Chest Fund kif dejjem tagħti l-għajnuna terġa' tagħti dil-għajnuna ovvjament lil dawn l-individwi. Jistgħu jiċemplu fuq 21226226 jew inkella għadha fil-għodu 21240568. Ma nafx jekk ħadtuhomx nista' nerġa' nirrepetihom. 21226226 21240568. Dawn huma żewġ numri tat-telefon fejn dawk preżenti waqt li sar l-inċident li jħossu li għandhom bżonn din l-għajnuna
għandhom jagħmlu kuntat ħalli bħalma dejjem nagħmlu nagħtu lajna taħna tagħna wkoll. Sa dattant ħassarna wkoll iż-żjara li kellna nagħmlu, kellna nsibu fil-ħamsa ta' l-Ofsinhar lej l-Ingilterra biex inżuru l-pazjenti Maltin li qegħdin rikoverati fl-isptarijiet ġewwa Londra għaliex dan il-moment fejn inkunu proprju Malta biex inkunu passaport għal dawn il-familji u għal dawn il-pazjenti li hemm. Li hemm nistar. Irrid imma nirringrazzja li dawn in-nies lill-Korp tal-Pulizija, lill-Forzi Armati, lill-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, l-Ajruport ta' Malta, Internazzjonali ta' Malta, lill-Red Cross, u l-għexieren ta' volontiera li kienu spettaturi hemmhekk, nurses, first aiders, ħansit tranka tobba li kollha fil-front ta' lajna tagħhom. Imma mbagħad ukoll irridu nagħtu ħajr min qalbna lil-drivers tal-ambulanzi u teams medici u paramedici tal-ambulanzi u l-Dipartiment tal-Emerġenza. Li kulħadd ħadem mod sinkronizzat għall-aħħar biex propju dawk li weġġaw setgħu jittieħdu l-istorju jibdew jingħataw il-kura fil-front. Bħala waħda mill-organizers tal-event, ma nafx forsi tista' tispjega.